ħadd ma jista' jidħak. Jew jiekol pastizzi tal-piżelli. Qatt smajtu bih il-pajjiż ta' Kartaksan immexxi mir-re Karlu VII. Smajtu bl-ewwel mara li kellu li kienet tħobb tiekol ġelati kbar daqs piramida. Jew bit-tieni mara tiegħu li kellha l-għaxara kemm twil. Jew bit-tielet mara li kienet ġejja mill-pajjiż imbiet tal-Kċina. Smajtu bil-pappagall tar-re li kien jaf jitkellem b'20 lingwa. Jew bi-Granċella, it-tifla super intelligenti li kienet dejjem timxi blura. U b'Nannuha li kien jiekol żewġ turtieri pastizzi kuljum. Kif? Qatt ma smajtu b'dawn kollha? Dan ifisser li għadkom ma qrajtux il-ktieb il-ġdid tiegħi? U jaqblilkom ma taqrawx għax ħadd ma jista' jitħadd.